L-eks Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri qal li qatt m'għadda informazzjoni lin-negozjant Yorgen Fenech dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia minkejja li ġie ddiskutew dak li ħareġ fil-midja. Schembri qal dan f'kawża kostituzzjonali li fetaħ Yorgen Fenech biex l-Ispettur Arnaud ma jibqax jinvestiga l-qtil ta' Caruana Galizia wara li allega li kien qed jgħaddi informazzjoni lil Schembri. Madankollu fix-xhieda tiegħu Schembri xehed li qatt ma qal lil Fenech li Arnaud kien qed jagħtih informazzjoni. Schembri qal li qatt ma qal xejn lill-Ispettur Arnaud bil-ħbiberija ma' Fenech. Qal li mingħand l-Ispettur Arnaud kien jirċievi biss messaġġi biex jorganizzaw laqgħat f'Qastilja sabiex il-Pulizija tagħti briefings dwar l-investigazzjonijiet lill-Prim Ministru. Qal li fil-pożizzjoni tiegħu ma stax jagħtih informazzjoni. Dwar l-eks mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija Schembri ċaħat li qatt ħareġ xi informazzjoni. Sostna li meta kien interrogat fid-depo waslet ħafna informazzjoni lill-ġurnalisti. Schembri qal li ma kienx jaf li l-mowbajl ta' Fenech kien itteppjat u qatt ma kien ikun jaf bil-ħidma tas-servizzi tas-sigurtà Maltin. Mistoqsi dwar l-allegata ħarba ta' Fenech bil-jott, Schembri ċaħat li kien involut. Qal li l-ġurnata qabel l-arrest Fenech batlu messaġġ u staqsih jekk hemm xi ħadd warajh, iżda wieġbu fin-negattiv. Keith Schembri qal li meta Fenech qallu li kien sejjer Sqallija biex isewwi d-dgħajsa, qalu li dan ma kienx il-mument li jitlaq mill-pajjiż. Qal li minkejja li kien ilu ġimgħat jaf li l-akkużat huwa suspettat bil-qtil qatt ma qallu b'xejn. Qal li dakinhar tal-qtil qablu li l-FBI jidħlu fil-każ u bl-isforz ta' kulħadd il-każ ġie solvut. Mistoqsi dwar ittra li t-tabib Adrian Vella għadda lil Fenech meta kien fil-kustodja tal-Pulizija, Schembri qal li din la kitibgħu u lanqas għaddielu. Qal li fil-50 sija arrestat ġie ffaċċjat bi 3 ittri, fosthom waħda miktuba bil-bajro mill-akkużat. Schembri qal li huwa ġie arrestat fil-5:09 ta' filgħodu u sar jitlu tfittxija f'daru fl-uffiċċju tiegħu fejn ġew elevati xi karti. Dwar l-impjieg ta' Thomas Schembri qal li fi żmien tal-elezzjoni jitlu ħafna talbiet u din għaddija lil customer care. Qal li ma jafx min batlu d-dettalji ta' Toma u dan qatt ma qallu li m'għandux bżonn xogħol għax kieku kien jagħtih il ħaddieħor. Dwar l-Ispettur Arnaud Schembri qal li dan qatt ma talbu pjaċir u lilu qatt ma kellmu dwar impjieg għal martu. Fil-bidu tas-seduta Schembri skuża ruħu mal-Imħallef Mintoff tal-li tlieta ma derx il-qorti għax ma ġiex notifikat. Xed ukoll Toma li reġa' qal li hu ma jistax jaħlef li Schembri kien jagħti informazzjoni lil Fenech, iżda qal li Fenech hekk kien jgħidlu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.